fawra bin-nies, kulħadd jixtri rigali bl-qis, kulħadd jixtieq ġid lill-ajru, in-nies rani kif għandu jkun. Rettini armati bil-kbir, bil-botot jitebħu b'dawl qawwi u mżejnin, inħoss qalbi tmut bil-fer kif jaslu ta' żminijiet. Tini żmien il-miliet, żmien il-paċi, żmien il-ħbieb. Tini żmien il-miliet, żmien il-paċi, żmien il-ħbieb. Kulħadd dik it-bissima kif jasal żmien il-miliet. Il-kwalità tal-ħajja